Il-proċeduri li fetaħ il-Partit Nazzjonalista kontra l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir komplew it-tlieta filgħodu fil-qorti. Dan wara li f'Settembru l-Partit Nazzjonalista talab lill-qorti sabiex tisma' l-kawża kostituzzjonali b'urġenza minħabba li l-Awtorità tax-Xandir ma ħaditx azzjoni kontra ċ-ċensura tal-PBS fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista. Dan għaliex skont l-Awtorità tax-Xandir, avolja l-Partit Nazzjonalista ingħata ir-raġun, il-Prim Ministru Robert Abela kien laħaq għamel U-turn u ordna li jissir inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' Jean Paul Sofia u għalhekk li dak li kien ġara barra l-Parlament u fil-Parlament skont l-awtorità kien tilef il-valur. Fil-qorti perseduta mill-imħallef Wenzu Mintoff, it-tlieta filgħodu tela jixed l-editur reġistrat tal-PBS Charles Dalli illi fix-xhieda tiegħu qal li hu jiddeċidi x'jidher u x'ma jidhrix fl-aħbarijiet u meta mistoqsi għalfejn id-deċiżjoni tal-awtorità ma ġietx irrapportata fl-aħbarijiet u qal li ma ħass li kellha valur relevanti għall-aħbarijiet. Min-naħa tal-avukati li qed jirrappreżentaw lill-Partit Nazzjonalista ġiet ippreżentata lista tal-ilmenti kollha li l-partit ressaq quddiem l-Awtorità tax-Xandir u li ġew milquha fl-aħħar 3 snin li f'kollha apparti f'każ wieħed l-awtorità ordnat rimedju. Fil-każ li l-awtorità ma ordnatx rimedju, il-PBS kien ammetta u talab skuża li kien naqas min-naħa tax-Xandir Nazzjonali, apoloġija li kienet milquha mill-Partit Nazzjonalista. Charles Dalli waqt li kienet jiġi mistoqsi mill-avukati tal-Partit Nazzjonalista ippreżenta lista ta' deċiżjonijiet favur il-PBS li għalkemm l-awtorità tax-Xandir ma kinitx ordnat rimedju, ix-Xandir Nazzjonali xandarhom xorta waħda. U kienu wkoll mistoqsi dwar kif id-deċiżjoni favur il-PBS tiġi mxandra fuq ix-Xandir Nazzjonali imma dik favur il-Partit Nazzjonalista il-PBS jiċċensura b'dalli jtenni li f'dan il-każ skontu ma kienx hemm valur ta' aħbar. Fil-qorti il-Partit Nazzjonalista kien rappreżentat mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino bl-assistenza tal-avukati Paul Borch Olivier u Francis Zamid Dimek. Il-każ ikompli fl-20 ta' Ottubru li ġej.